Ġranet ibsina l-lukandira f'pajjiżna kif qed jibqgħu jiżdiedu l-każi ta' coronavirus f'pajjiżna u meta aktar pajjiżi qed jimponu restrizzjonijiet fuq persuni deħlin minn Malta. Diversi kienu l-lukandi li fl-aħħar jiem irċevew kanċellazzjonijiet minn turisti li deċidew li fl-aħħar minuta iħassru żjara tagħhom fosthom ħafna sqallin li mill-ġimgħa se jkunu sottoposti għal aktar restrizzjonijiet jekk ikunu qed iżuru lil Malta. Is-sitwazzjoni turistika f'pajjiżna bħal f'ħafna pajjiżi oħrajn fid-dinja mhijiex waħda sabiħa batt ta' lukandi li kienu qalqu l-bibien tagħhom f'Marzu baqgħu ma reġgħux fetħuhom wara l-ewwel ta' Lulju meta reġa' nfetaħ l-ajruport. Xi lukandi saħansitra keċċew lill-impjegati kollha tagħhom uħud kienu taw għexieren ta' snin ta' servizz fil-lukandi u issa spiċċaw bla xogħol. Tbassir li kienu taw li net newsat tal-lukandi ftit tal-ġimgħat ilu kien qed juri li kienu se jkunu madwar kwart tal-kmamar disponibbli li kienu se jimtlew fil-lukandi Maltin għal bqija tal-2020. Madankollu issa anke dan it-tbassir jidher li qed ikun wieħed ottimist iżejjed tant li aktarx ma jintlaħaqx. Mhux magħruf x'kien s'issa l-impatt ekonomiku fuq dan il-qasam u x'se jkun l-impatt dejjimi fuq il-lukandi lanqas ma hu magħruf kemm kienu dawk li tilfu xogħolhom fl-aħħar jiem. Madankollu li hu ċertu li d-daqqa li ħadan is-settur s'issa qed tinħass foqsma oħrajn u finalment fuq l-ekonomija ġenerali tal-pajjiż.